Il-membri tal-kabinet tifarfru fuq il-Prim Ministru Roberta Bela tant li l-ebda mill-ministri l-intervistajna l-ġimgħa filgħodu mataw l-opinjoni tagħhom dwar jekk għandix tinfetaħ inkjesta pubblika rigward il-mewt ta' Jean Paul Sofija. F'Diċembru ta' niżażot 20 sena telef ħajtu taħt it-terrapin terba solari konkrit wara it-tiġrif ta' binja li kienet għadha taħt kostruzzjoni f'Kordin. Sa issa duħatt ma ġie arrestat brabta mal-każ bir-riskju il min huwa involut jista' faċilment jaħrab minn pajjiżna mingħajr ma jħabbat wiċċu mal-ġustizzja. Lura f'Marzu tal-2020 meta Miriam Paġ kienet tilfet ħajjita wara il-residenza tagħha ġarfet kif kien għaddej xi xogħol bis-swita, il-persuni involuti fil-mewt tagħha ġew arrestati l-għada. Iżda brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija għad hemm ħafna domandi x'jiġu mwieġba tant li sa issa ħadd ma tressaq l-qorti. Matul il-jum tal-erba' deputat nazzjonalista Jerome Caruana staqsa fil-Parlament lil Prim Ministru Roberta Bela jekk hux se tinfetaħ inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' dan iż-żagħżugħ, ma Bela jagħżel li jevita l-kollox il-mistoqsija. Ironikament, l-erba' fil-Parlament l-istess Prim Ministru li tliet ijiem qabel qal waqt attività tal-Labor f'Birkirkara illi jkollu l-konverzazzjonijiet mal-maġistrati insista biex inħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu f'serenità. Net News staqsa lill-Ministru Aron Farrugia li raġuni l-Gvern ma jrid jifta inkjesta pubblika b'Farrugia jfarfara fuq Roberta Bela wara illi għall-ewwel prova jevita l-mistoqsija. Għalfej ma tridux tagħmlu inkjesta pubblika, Ministru? Ministru, m'intix qed tweġibni fuq l-inkjesta pubblika. Kellem il-Prim Ministru jafu. Fil-waqt li l-Ministru Clayton Bartolo mhux talli sostna li l-Prim Ministru diġà wieġeb dwarha iżda insista li jaqbel miegħu. Għalfej il-Gvern ma tridx lissi. Il-Prim Ministru ġa tkellem u tixin zit miegħu. Qabel mal-Prim Ministru. Jiena naqbel miegħu iva. Francesco Catania, għal Net News.